Goal, player, football. Dan huma kliem ġejjin mill-Ingliż iżda li nużaw ukoll fil-Malti. Il-problema li dejjem tippersisti hija kif dan il-kliem għandu jinkiteb. Għalhekk din is-sena se tittieħed deċiżjoni fuq kif għandu jinkiteb kliem t-oriġini Ingliż fil-lingwa Maltija. Din id-deċiżjoni mistennija ssir fi ftit xhur oħra. Żvela dan il-Kunsill tal-Ilsien Malti Fabri waqt intervista fil-programm News.MT li jixxandar nhar ta' Tnejn u nhar ta' Ġimgħa qabel l-aħbarijiet. Nispera li l-iktar tard sa nofs din is-sena ikollna għal deċiżjoni fuq l-affarijiet. Għalfejn għax huwa importanti illi n-nies jħossuhom komdi jikbu bil-Malti. Għax ma nafx jekk ħaniktibha hekk. Għall-inqas l-nies għandna ngħidulhom ċaratan tisma' di tista' tiktibha hekk jew tiktibha hekk u dan huwa l-mod kif għandek tiktibha korrettament. Fabri spjega kif id-deċiżjoni se tittieħed minn kumitat maħtur mill-istess Kunsill. Żied kif bħalissa l-kumitat għaddej b'ħidma analitika li tinvolvi opinjonijiet ta' nies differenti. Ma' News.MT Fabri qal li din id-deċiżjoni se tkun pass importanti biex il-Malti jkun iżjed aċċessibbli u viżibbli għall-pubbliku.